21 ta' Ottubru Santa Ursula, Verġni u Martri, twildet għal ħabta tas-sena 975. Santa Ursula kienet bint ta' re Kattoliku tas-seklu 4 bl-isem ta' Kristjan fil-Gran Brittanja. Hija kienet tifla sabiħa, intelligenti, spuntanja u taf tmur man-nies. Ursula kienet tifla spiritwali u ta' età bikrija ikkonsagrat lilha nnifisha lill-Alla u ddeċidiet li tibqa' verġni minħabba l-imħabba tagħha lejn Kristu. F'dak iż-żmien il-bniet żgħażagħ ma kinux jażlu huma stess l-irġiel li jkunu jixtiequ jiżżewġu, imma kienu l-ġenituri tagħhom li jażlu għalihom. Kien hemm re ta' tribù qawwija li talab lill-missier Ursula biex hi tiżżewweġ lill-ibnu Aetherius. Ir-re pagan bagħat ambaxxaturi lill-missiera b'offerti ta' somom kbar ta' flus u għediet oħra jekk dan iż-żwieġ iseħħ. Madankollu żiedu theddid terribbli ta' x'jista' jiġri jekk iż-żwieġ ma jsirx. Missier Ursula ġie maħkum mill-biża' għal 3 raġunijiet. Kien jibża mir-reazzjoni vjolenti tar-re. Kien jaf li x'aktarx Ursula ma kinitx se taqbel ma' dan iż-żwieġ. Kemm hu kif ukoll Ursula kienu jippreferu żwieġ Kristjan. Imma b'sorpriża kbira għal missiera, Ursula, ispirata minn Alla, qablet ma' dan iż-żwieġ, iżda b'ċerti kundizzjonijiet biss. Kellhom jitqiegħdu għad-dispożizzjoni tagħha 10 tfajliet. Kull tfajla kellha tkun akkumpanjata minn 1000 tfajla oħra. Ir-rejiet kellhom jipprovdu vapuri għal vjaġġ. Ursula kellha tingħata 3 snin biex tiddedika ruħha lill-Alla. Il-prinċep li kien ser isir żewġa kellu jingħata istruzzjonijiet biex imbagħad jitgħammed u jsir Kristjan. Ursula fil-fatt ħasbet li l-proposti kienu se jiġu rrifjutati, irtirati minħabba dawn il-kundizzjonijiet. Iżda għal kontrarju ir-re aċċetta it-talbiet ta' Ursula u riedhom jiġu imwettqa minnu fih. Missier Ursula stieden ukoll grupp ta' żgħażagħ biex jakkumpanjawha u ż-żgħażagħ bdew jaslu mid-direzzjonijiet kollha biex jingħaqdu magħha tul dan il-vjaġġ. Matul il-vjaġġ Ursula ikkonvertiet il-bniet kollha għall-Kristjaneżmu u dawn waslu f'Kolonja l-Ġermanja. Hawnhekk Anġlu del l-Ursula u qalilha li hi u l-kumpanni kollha tagħha kienu se jirriturnaw f'dan il-post u jirbħu il-kuruna tal-martirju. Huma komplew il-vjaġġ tagħhom lejn Ruma u l-Papa Chris Casus kien kuntent li jarhom peress li huwa stess kien mill-Gran Brittanja u kien jaf lil ħafna mill-kumpanni li kienu qed jivvjaġġaw ma' Ursula. Dak il-lejl il-Papa irċieva messaġġ mingħand Anġlu li hu wkoll flimkien ma' Ursula u l-kumpanni tagħha kienu se jiksbu il-kuruna tal-martirju. Ftit jiem wara il-Papa talab biex jingħaqad mal-grupp ta' Ursula u appoġġa lil Papa ieħor minn floku bl-isem ta' Ametos. Il-Papa Crikasus, Ursula u l-kumpanni tagħha bdew ir-ritorn tagħhom lejn il-Kolonja. Il-Ħans kienu jibżaw li l-Kristjaneżmu kien ser isir popolari u li ħafna nies isiru Kristjani u ma ġabru armata u ippjanaw li joqtlu lill-Ursula u l-kumpanni tagħha meta dawn jaslu il-Kolonja. Lura fil-Gran Brittanja, Aetherius li issa sar re ingħata messaġġ minn Anġlu li Ursula kienet għaddejja lejn il-Kolonja mal-Papa u mal-ħbib tagħha u li għandu jmur malajr u jingħaqad magħhom. Huwa wkoll kien ser isir martri. Aetherius telaq għall-Ġermanja u iltaqa' ma' Ursula u mal-kumpanni tagħha f'Kolonja. Meta Ursula u l-kumpanni tagħha waslu f'Kolonja, iltaqgħu mal-Ħans li kienu biss interessati fin-nisa għall pjaċir
Ursula u tfajlit kollha li kienu magħha rreżistew din il-vjolenza. Ġulju mexxej tal-Ħans ta' istruzzjonijiet lill-armata tiegħu biex joqtluhom kollha, inkluż Aetherius u l-Papa, u Ġulju iddeċida li ma joqtolx lil Ursula għax hu ħaseb li kienet tant sabiħa li ried jiżżewwiġha. Ursula rrifjutat b'mod sod il-proposta tiegħu għax riedet iżżomm il-wegħda li kienet għamlet lil Alla biex tibqa' verġni. Ġulju tant irrabja li wadbilha vleġġa li laqtitha f'qalbha u qatlitha. U hekk Ursula u l-kumpanni tagħha ħadu il-martirju fil-kolonja. Angela Merici waqfet l-Ursulini fis-sena 1535 fl-Italja. Dak iż-żmien l-istorja ta' Ursula kienet popolari ħafna u n-nies kollha kienu familjari magħha u kienu jitolbuha. Angela kienet qed tistiden nisa żgħażagħ biex jgħixu ħajja ta' verġinità u biex ikunu ta' servizz għal ħaddieħor. Hija għażlet propju lil Ursula bħala mudell għalija nnifisha u għall-kumpanni tagħha u hekk sal-lum baqgħu magħrufin bħala Ursulini. Dwar id-devozzjoni lejn Santa Ursula fil-Gżejjer tagħna. Ta' min jinnota li fil-Gżejjer tagħna id-devozzjoni lejn din il-prinċipessa kienet fil-quċċata tagħha matul il-Medjuevu. Ħafna talbu lilha għal protezzjoni matul il-gwerra, oħrajn għal mewt fil-paċi. Kienet meqjusa bħala qaddisa patruna tal-għalliema u n-negozjanti tad-drab. Is-snin bejn is-sekli 12 u 15 raw it-twelid tal-komunitajiet u l-kongregazzjonijiet reliġjuża taħt il-patrunanza tagħha. Id-devozzjoni Maltija tmur lura għas-seklu 15. Kien hemm diversi knejjes u kappelli ddedikati lilha, inkluż waħda li nbniet fis-sena 1467 minn Randino u Paola Vella. Fl-1646 instabu kuntratt li jisemmi ġnien ta' Santa Ursula. Post ieħor iddedikat lil Santa Ursula huwa altar fil-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesu fil-Belt Valletta. L-Awċi min-naħa l-oħra iqisu lil Santa Ursula bħala il-ko-patruna tal-gżira ċkejkna tagħhom flimkien ma' San George. Id-devozzjoni tmur lura għas-sena 1614. Il-ġurnata ddedikata lill-patruna ġiet ikkunsidrata bħala ġurnata ta' festa. Id-devozzjoni Awċija tista' tidher anki f'testmenti bħal dik ta' Deodora Vella li talbet li Dvalja tiġi mogħtija lill-artal tagħha. Saret ukoll purċissjoni għad-unur tagħha f'azzjoni ta' ħajr meta l-gżira ġiet meħlusa minn traċedji li setgħu ġew ikkawżati mit-terremot tas-sena 1693. Fis-sena 1698 il-kleru wiegħed li din il-purċissjoni kienet se tibqa' issir kull sena. Dan li ġej huwa diskors tal-Arċisqof Charles Scicluna fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Ursula tas-sena 2016. Aħna niċċelebraw il-martri bħalma qegħdin niċċelebraw illum lil Santa Ursula ma neqfux nitolbu għad-don tal-qawwa li jagħtik il-ħeġġa u l-erf spiritwali li permezz tagħhom tażel it-tajjeb u tevita l-ħażin, anzi twarbu. Il-mulej jitkellem dwar il-firda li jista' jkun hemm saħansitra bejn il-familji minħabba l-kelma tiegħu. Qatt jeħdukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-suwat fis-sinagogi, itellawkom quddiem gvernaturi u sdatem minħabba fija. Għalkemm dan kollu isir ban persekutorju il-mulej jgħid biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Dan insibuh f'Mattew kapitlu 10 versi minn 17 sa 18. In-nisrani m'għandux jippretendi ħajja komda għax il-mulej ma wediex ħajja komda
u l-esperjenza tad-dixxipli qatt ma kienet hekk. Iva, wedna li minkejja l-persekuzzjoni, minkejja li nħossuna li aħna limitati, li ħaddieħor jimxi f'karriera, fin-negozju, fl-għana, fil-poter, u inti għax inti dixxiplu le, l-effett tax-xhieda tiegħek mhix fil-kontroll tiegħek. M'għandek l-ebda dritt lanqas mir-rieda tiegħek, imma mill-pjan akbar u mill-providenza ħafna akbar tal-mulej. Din hija dejjem providenza ta' ħniena, ta' mħabba u għalhekk providenza ta' libertà. Lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Hawn huwa kliem il-mulej f'Mattew kapitlu 10 vers 22. Il-mulej jitlob minna il-paċenzja tal-perseveranza. Ħafna drabi it-tentazzjoni tan-nisrani li jkun iġġielet u rritorna d-dar mimli feriti għat-taqbida hija li jaqta' qalbu. Dan it-taħbit kollu għalfejn. Il-mulej jitlobna l-perseveranza li nżommu sħaħ sal-aħħar. Is-salvazzjoni għal min iżomm sħiħ sal-aħħar hija esperjenza li tibda minn din id-dinja, mhix xi ħaġa utopika li ssiba l quddiem. Aħna ma nwedux affarijiet li ma nkunux ġiġa bdejna ngħixuhom minn hawn. Min irid jemmen fil-ġenna jobdi lil Ġesu u jibda jkollu esperjenza tagħha minn hawn u tgħiduli kif se tkun din? Il-paċi fil-qalb tiegħek tgħidli imma jien f'kompromess mal-ħażen, itlob maħfra, batti għal dnubitek u dik il-paċi li tħoss meta tkun irrikonċiljat mal-mulej hija l-anti-kamera tal-esperjenza tal-ġenna. Fil-każ ta' Santa Ursula, aħna qegħdin ukoll nirringrazzjaw lill-mulej għad-don tal-verġinità. Fit-talba tal-Knisja spiss jissemma id-don tas-safa. Is-safa hija vokazzjoni għal kulħadd, għal miż-żewġin u għal min mhux miż-żewweġ. Hija r-rispett fundamentali tal-ġisem ta' kull wieħed u waħda minna, kemm f'atteġġamenti personali kif ukoll f'atteġġament tal-proxmu, għax lill-proxmu aħna rridu nuruh l-imħabba. Fi żwieġ ir-raġel juri l-imħabba lejn martu u martu lejn żewġa. Dik hija esperjenza ta' safa, għax is-safa mhix li l-lingwaġġ sesswali jieqaf imma li jkun approprijat, kollox f'waqtu f'ħinu. Is-żwieġ huwa mbierek u huwa safi. Inħoss li din hija s-sejħa li l-mulej qed jagħmel lil kulħadd. Illum dan hu l-għan tagħna, nitolbu maħfra lill-mulej f'kull mument ta' ħajjitna u hekk inkunu nistgħu nimitaw is-safa tal-martri. Mhux għax ma nitolbux, imma għaliex kull meta nitolbu nirrealizzaw li aħna għandna bżonn nersqu lejn il-maħfra li jagħtina l-mulej. Rridu niċċelebraw is-safa tal-Verġni li kienet safa indiviża, l-imħabba ta' Ġesu l-arus tagħhom imħabba esklusiva. Ursula ħabbat lil Ġesu u fil-proxmu tagħha rat lilu. Hija sejħa ta' kull nisrani għax is-safa tal-qalb mhix kwistjoni biss tas-sitt kmandament, imma fuq kollox hija tal-akbar kmandament. Ħobb lil Alla bil-qalb tiegħek kollha, b'moħħok, bl-ispirtu, bir-ruħ tiegħek u lil lajrek bħalek innifsek. Is-safa tal-qalb hija li jiena f'ħija nara l-ikona ta' Ġesu, l-immaġini tal-imgħallem. Mhux xi ħadd li jiena nisfrutta jew inkella ninqeda bih fl-aspett soċjali, f'kull aspett u f'kull livell. Dik hija is-safa tal-qalb li għandna bżonn nimitaw aħna u nagħtu unur lill-martri verġni flimkien mad-don tal-qawwa. Il-mewt tal-martri hi meqjusa għal min ma jemminx bħal erda. Kif naqraw fil-ktieb tal-Elf, qishom sfaw fix-xejn għax twarbu mid-dnub, iżda huma jinsabu fis-sniem. Il-martirju, kif iħobb jgħid il-Papa Franġisku, huwa karatteristika tal-Knisja u tax-xhieda tagħha. Wara kollox, il-kelma xhieda bil-Grieg tfisser martus, il-kelma martri tfisser xut. Aħna rridu insellmu llum waqt li niftakru lil Sant Ursula lil tant insara li huma ippersegwitati mingħajr ma jinqatlu għax huma diskriminati, għax huma mhumiex vantaġġati bħal ħaddieħor, għax il-metodi tagħhom huma antikwati. Huma il-martri tal-lum
Niftakru wkoll f'dawk minn sħabna Kattoliċi u insara li qegħdin jinqatlu għall-isem ta' Ġesu, mhux il-bieraħ imma llum stess. Insellmu lil dawn ħutna li ġew imsejħa għal din lotja totali bħal dak is-saċerdot Franċiż li spiċċa bon u mħanxar arkubtejh quddiem l-artal. Dawn huma ġrajiet tal-lum mhux tal-bieraħ. Aħna niċċelebraw il-martri tal-bieraħ niftakru fil-martri tal-lum. Mhux biex naqtaw qalbna, imma biex nagħmlu kuraġġ għaliex il-kelma tal-Apostlu missierna tibqa' vera u mhix marbuta. Jekk Alla umana min jista' jkun kontra tagħna? La żmien ta' issa u lata li ġej, la setat, la loli u lanqas il-font u l-ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu. Rumani kapitlu 8. Inti qed tgħixha is-safa li l-mulej jixtieq jara fik? Tħobb kif iħobb il-mulej? Kif qed taġixxi meta tiltaqa' ma' liebes u l-kuntrarju propju għax qed tipprova tgħix ta' nisrani ta' nisranija? X'jiswa għalik li tagħmel dak li taf li jogħġob lil Alla? Jew li ma tagħmilx dak li taf li ma jogħġbux? Jew li tagħmel dak li jaħsbu il-bnedmin ta' bla fidi? Talba. O Alla, li tajt il-grazzja lil dawn il-verġni konsagrati lilek tal-kuraġġ biex jaffaċċjaw flimkien ma' Ursula bħala l-mexxej tagħhom ġlieda mill-isbaħ li permezz tagħha bil-palma tar-martirju huma laħqu il-glorja tas-sema fejn illum jikkontemplawk. Għamel li bit-talb tagħhom għalina aħna wkoll naslu biex nitaxqu bil-glorja tiegħek fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.